It-tlieta filgħodu ngħatat l-aħħar tislima lil Aġus Ferrante fil-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Aġus Ferrante kienet l-ewwel mara li ġiet eletta fil-Parlament Malti f'isem il-Partit Nazzjonalista. Imietet fis-6 ta' April fl-età ta' 97 sena. Waqt il-funeral, Aġus Ferrante ġiet deskritta bħala mara li kellha personalità b'saħħitha u l-mod passjonali li bih kienet tiddiskuti dwar dak li temmen fih li jibqa' għażiż fil-memorja ta' bosta. Fl-ommelija li wassal Father Gordon Refola qal illi Aġus Ferrante kienet mara li tagħtik qalba dejjem lesta li tgħin lil dawk ta' madwarha. Bil-missjoni tagħha kienet li tagħmel dak li hu l-aħjar għas-soċjetà Maltija. Preżenti għall-funeral kien hemm qraba u ħbieb tagħha, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u l-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Periċ Kalaxxone fost numru ta' deputati oħra tal-Partit Nazzjonalista. Aġus Ferrante twildet l-Imdina u kienet ikkontestat 3 elezzjonijiet ġenerali f'isem il-Partit Nazzjonalista. Aġus Ferrante kienet eletta fil-Parlament fl-1980 meta saret l-ewwel deputata mara f'isem il-Partit Nazzjonalista. Hi kienet eletta f'elezzjoni każwali wara l-mewt tal-eks Prim Ministru George Borg Olivier. Għal xi żmien, Aġus Ferrante servit ukoll bħala President tal-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista u għal dawn l-aħħar snin kienet residenti f'Każa Arkati.